Iva, aħna minn naħda l-forum għamilna qisu 17 proposta bħala dokument tal-budget li minnhom ġew mill-qwa qisu 8. U mhux qed ngħid qisu 8 għaliex fir-realtà kull proposta għandha subsections tagħha u mhux kollha ġew mill-qwa laqqas. Ifhimni ma nistgħux ngħidu m'hemmx affarijiet pożittivi għalkemm tal-budget huwa ħalli ngħidu hekk tkomplija fuq dak tas-sena li għaddiet. Per eżempju, il-fatt li naqset l-income tax hija xi ħaġa pożittiva, il-fatt li hemm xi jgħidulu fuq il-pensjonijiet naħseb hija xi ħaġa pożittiva wkoll, fuq il-living care hija xi ħaġa pożittiva wkoll. Però mbagħad għandna pereżempju affarijiet tipo u dan jidħol iktar fid-dettall kollega tiegħi fuq l-edukazzjoni fejn proposti kollha tal-forum ma ġewx imsemmija biex ma ngħidx mill-qwa. Għamilna proposti fuq l-evażjoni tat-taxxa l-istess illi ma ġew msemmija. Kien hemm diversi proposti oħra, pereżempju fuq il-living wage, ma semmiet imkien. Ħadna pjaċir ninnotaw però il-fatt li ħajkun hemm iktar diskussjoni fuq it-third pillar pensions, illi din hija xi ħaġa inna ngħidu aħna. Tkellimna wkoll fuq in-nanotechnology xi ħaġa li qed tidħol kull imkien fid-dinja kollha hawnhekk ma semmiet imkien. Fuq l-ippjanar u l-ambjent kien hemm xi proposti li minn tagħna li ġew taken on board, mhux kollha. Fuq il-support tal-EU funds naħseb illi seta sar xi ħaġa aħjar fuq il-traffiku. Traffiku kif taf inħolqu l-kontroversja, aħna tkellimna ħafna minna 14 proposta uħud minnhom ġew taken on board uħud minnhom s'issa domet jiġu diskussi. Naħseb illi fuq l-avjazzjoni wkoll hemm ħalli ngħidu hekk proposta fuq l-Air Malta. Aħna kif tafu għandna 3 unions imsieħba illi huma fl-Air Malta, naħseb illi jixraq illi nagħtuhom ċertu importanza. Jidher li hemm xi proposti imma xtaqna li jkun hemm xi ħaġa aħjar ħalli nkun qed ngħid il-verità. Ovvjament fejn jidħol l-enerġija. L-enerġija hemm xi proposti li tkellimna fuq l-enerġija alternattiva. L-enerġija alternattiva naħseb hija xi ħaġa pożittiva u naħseb illi hemm xi proposti fil-budget. All in all naħseb illi jekk tara id-diversi proposti li aħna ħriġna bħala forum, però konna qed nistennew xi ħaġa aħjar, ġifieri konna qed nistennew li diversi proposti speċjalment fuq l-evażjoni tat-taxxa illi naħseb hija sore point f'dal-pajjiż u ħaġa oħra li ma semmit imkien jew tal-inqas on face value għax ovvjament aħna d-dokumenti set naraw ma semmit imkien hija wkoll il-fatt li dawk il-public holidays li ġu fil-weekend ma semmew imkien. Aħna konna bil-Malti tajna proposta anke l-Gvern stess kien ħareġ bħala wieda illi ħajġew jiġu integrati u jerġgħu jingħataw lura l-ħaddiema ma dawn ma nsemmew imkien. Ġifieri bażikament hemm affarijiet pożittivi, hemm affarijiet li xtaqnihom ħalli ngħidu hekk jissemmew imma ma semmew imkien.